L-allegat traffikant ta' droga Jordan Azzopardi li kien magħruf bħala l Chapo ta' Malta inħeles mill-arrest wara sentejn taħt arrest preventiv. Ir-raġel ta' 31 sena kien baqa' jinżamm arrestat wara li fl-2019 kien arrestat u akkużat bi 15 l-akkuża relatati ma li mexxa ċirku kbir ta' traffikar ta' droga madwar il-pajjiż kollu. L-imħallef Aron Buġejja tal-libertà provizorja lil Azzopardi fuq garanzija personali ta' 150,000 euro u garanzija minn persuna oħra ta' 50,000 euro. Huwa kien ġie ordnat ukoll biex jagħti l-passaport tiegħu lill-awtoritajiet u ġie projbit milli jersaq lejn l-ajruport u l-kosta tal-pajjiż. Huwa ġie projbit ukoll milli jkellem jew jipprova javviċina max-xhieda tal-każ tiegħu u jrid jiffirma kuljum fl-assa tar-raħal tiegħu. Marija Magdalena Sultana ta' 45 sena minn Ħalaxa ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti mixlija b'akkużi relatati ma' ħasil ta' flus. L-imputata li ma taħdimx u li deret kontinwament tolfoq fl-awla wieġbet mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrija. Il-prosekuzzjoni għamlet ukoll talba l-ordni ta' friżar bid-difiża opponit din it-talba u sejħet l-investigazzjoni bħala witch hunt. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-imputata għandha passat ta' kriminalità u l-akkużi fil-konfront tagħha huma serji. Lucas Dylan Haristof Labaquere, Franċiż ta' 21 sena u li joqgħod ta' xbiex wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih wara li mexa fuq 3 karozzi u kkawża b'1,720 euro f'danni. Huwa ġie mitlub iħallas għad-danni fi żmien 3 ijiem, iżda l-akkużat qal li minħabba li mill-ATM jista' jiġbed biss 500 euro kuljum ma jistax jonura l-ordni mill-qorti u għalhekk din tagħtu ċans 4 ijiem. Sadattant il-kawża ġiet differita bid-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest anke sabiex il-klijent tagħha jkun jista' jagħmel il-pagamenti neċessarji u l-prosekuzzjoni m'oġġezzjonax.